Malta diġà fadlet iktar minn 216 miljun euro mid-dħul tal-Programm ta' ċittadinanza b'investiment. Ħabbar dan il-Bord tal-Gvernaturi tal-Fond Soċjali li jamministra 70% mid-dħul tal-Programm ta' ċittadinanza b'investiment. Fi-stqarrija l-Bord tal-Gvernaturi qal li dħul fil-fond kien jammonta għal 216 miljun 760,949 euro. Fi-stqarrija kien spjegat li sa issa ma kienx hemm ebda ammont miġbut mill-fond fil-waqt li dħul kollu fih huwa miżmum f'kont segregat li għandu l-Fond Soċjali u l-Iżvilupp Nazzjonali mal-Bank Ċentrali ta' Malta. Il-Fond Soċjali u l-Iżvilupp Nazzjonali huwa aġenzija tal-Gvern stabbilita l-iskop li jamministra 70% tal-kontribuzzjonijiet irċevuti mill-Programm ta' Investitur Individwali tar-Repubblika ta' Malta imniedi permezz tal-att dwar iċ-ċittadinanza Maltija bi 30% l-oħra jidħlu fil-fond konsolidat. L-an tal-fond u li iżjed il-qoddim ikun użata għal proġetti soċjali u investimenti lokali bħal bini tat-toroq kollha f'Malta u Għawdex, il-weda ta' Gvern ġdid Laburista.